jina Doris Fenech, il-mara ta' George Fenech, li huma famuż bħala landscaper, bħala għallim u bħala familja vera kena ma' għadulin. L-art hija ħajtu. Jina meta kont sa niżewġ kont naf li mhux l-ewwel għax l-ewwel il-familja, imma hija parti li miżin wieħed stajna nagħmlu. George kien bniedem li uman, kien iħobb jgħinu l-kulħadd, min ħabbatlu jiftaħlu l-bieb, biss iħobb il-Malta ħafna, allura l-landscapes tiegħu kienu vera fedili. U kien jgħid li ekku u kien teacher ukoll għalhem 35 sena, li l-arti trid tibqa' għaddejja, jiġifieri l-uqt nieħu pjaċir li nara lill-anzjani u minn fejn ġew, għal dawn ġew minn dawn l-artisti.